Qatt m'hemm l-ebda qbil dwar il-ftehim settorjali għall-għalliema bl-edukaturi m'għandhomx idea dwar se jkun qed jiġri mill-professjoni tagħhom. Netnews kellem mal-President tal-MUT Marco Bonici li minnaħa tiegħu konfermanna li għadhom ma waslu mkien mal-Gvern minkejja snin ta' wedid anke dawk elettorali għal kundizzjonijiet aħjar u żieda sostanzjali fil-pagi tal-edukaturi. Il-Gvern qed jibqa' jisfida lill-Union tal-għalliema u sa issa qatt m'hemmx qbil bejn iż-żewġ partijiet fejn fl-aħħar jiem rajna kif il-Ministru Clifton Grima ħareġ komunikat uffiċjali lill-edukaturi biex iwassal l-informazzjoni dwar il-pakkett finanzjarju marbut mal-ftehim settorjali propju 3 ijiem qabel żewġ elezzjonijiet importanti għal pajjiżna. L-għalliema għandhom bla ebda pakkett finanzjarju minkejja li l-Gvern kien wieħed fil-manifest elettorali permezz ta' proposta 251 li kellu jkun hemm titjib sostanzjali ieħor fil-pagi tal-edukaturi matul il-5 snin li ġejjin. Iżda issa li għaddew sentejn mindu saret din il-weda, l-edukaturi għandhom jistennew. In-nuqqas tal-Gvern Laburista qed iwassal biex pajjiżna jitlef aktar għalliema kemm fuq livell tal-primarja u fl-iskejjel medji b'detriment għal ġenerazzjonijiet futuri.